L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Is-saħħa lill-Maltin! Is-saħħa lill-Maltin. Din hija l-frażi li juża biex fetaħ id-diskors tiegħu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fil-ftuħ tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej li se jġorru l-istess sajta. F'diskors li mmarka l-ftuħ tal-kampanja, il-mexxej Laburista nnota l-passat ta' pajjiżna li fl-aħħar snin esperjenza progress soċjali iżda fuq kollox enfasizza fejn jixtieq li jara lil Malta fil-ġejjeni. F'diskors b'viżjoni il-Prim Ministru tkellem dwar aktar investiment li jixtieq jara f'setturi bħal edukazzjoni, is-saħħa, drittijiet ċivili, il-ħarsien ambjentali, l-indafa pubblika, iżda wkoll ta' pajjiż li jkompli jilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies billi joffri karrieri ta' kwalità. Dr. Abela nnota kif din il-leġislatura minkejja l-isfidi internazzjonali komplew jitjiebu bost aspetti f'dawn is-setturi bit-twettiq tal-manifest elettorali Malta flimkien. Dan il-progress il-Prim Ministru għaqdu mal-appuntament elettorali ta' 8 ta' Ġunju. Fit-8 ta' Ġunju aħna l-koll imsejħa biex niddeċiedu jekk irridux illi pajjiżna jibqa' miexi l-qudiem jew le. Jekk se nibdew nreġġgħu l-arloġġ lura jew niksbu aktar, jien nixtieq niksbu aktar u aktar. U se nibqa' naħdem kuljum b'saħħti u ħilti kollha għal dan il-għan. Il-Prim Ministru semma l-partiġanizmu tal-Partit Nazzjonalista b'mod partikolari fil-fora internazzjonali fejn jaħdem kontra l-interessi ta' Malta, b'kontrast ma' dak li jagħmel il-Partit Laburista barra minn xtutna. Aħna ma mmorrux Brussell għall-interessi personali tagħna. Aħna ma mmorrux Brussell biex naqblu ma dak kollu illi jwadbu qudiemna ħalli nintoġbu fuq livell personali magħhom, imma morru Brussell biex nimbuttaw aġenda Maltija. Għalhekk immur jien fil-Kunsell Ewropew biex ninnegozja dejjem favur pajjiżi Malta u għawdex tagħna. Dr. Abela appella l-appoġġ għal kandidati kollha tal-Partit Laburista li ringrazzjahom tal-li resqu l-qudiem għax iħobbu lil Malta. Nies li ma jġibux l-interess personali tagħhom l-ewwel. Aħna qegħdin hawn għal għawdex, aħna qegħdin hawn għal Malta. Irridu nagħtu is-saħħa liż-żgħażagħ, is-saħħa lill-pensjonanti, is-saħħa lill-istudenti, is-saħħa lill-ħaddiem u kunu magħna fl-ewwel ta' Mejju għax aħna dik hija li nibqgħu ngħiduha dejjem. Is-saħħa lill-ħaddiem fuq kollox, is-saħħa lilkom u fidejkom. Għalhekk is-saħħa lill-Lawċin, għalhekk is-saħħa lill-Maltin.